L-apparat tal-isterilizzazzjoni tal-istrumenti tal-operazzjonijiet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex inxtara fl-1999 u bħalissa jinstab bil-ħsara. Il-keliem ewlenija laburista s-saħħa Mary Louise Colejro Preca qalet li dan l-apparat daqstant importanti jinsab bil-ħsara lix ma saritlux il-manutenzjoni meħtieġa. Żiedet li din it-traskuraġni min-naħa ta' Gonzi PN hija riflessa wkoll fil-politika tiegħu li hija nieqsa mill-prijoritajiet. Politika, qalet Mary Louise Colejro Preca, li fija jinstabu flus għall-affarijiet sekondari iżda ma jinstabux flus għall-affarijiet li huma mill-iktar kruċjali u importanti għal saħħet il-poplu. Konsegwenza tek l-istrumenti tal-operazzjonijiet qed ikollhom jintbagħtu Malta bir-riskju li ma jkunx hemm strumenti biżżejjed tal-operazzjonijiet akuti u ta' emerġenza f'Għawdex. Dan kollu qed iħalli lil-Lawċin esposti għal riski bla ħtieġa, qalet Colejro Preca. Il-kelliema laburista żiedet li Gonzi PN għandu tassew għal xi jistħi għax qed jipperikola l-ħajja ta' dawk kollha li jkollhom bżonn operazzjonijiet urġenti, kif ukoll għaliex qed jitratta lil-Lawċin bħala ċittadini tat-tielet klassi. Colejro Preca qalet li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja jara li l-isptar ikun post fejn tinqed aħjar u fil-ħin u fejn il-pazjent jiġi l-ewwel u qabel kollox. Sa dan it-tant News Malta qalet li n-numru ta' operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei kellhom jitħassru minħabba materjal out of stock. Ammont kbir ta' pazjenti fit-taqsima tal-ortopedija spiċċaw ma setgħux jiġu operati wara li materjal li jintuża sabiex jgħatti l-partijiet tal-ġisem li fuqhom ikunu ser jiġu operati spiċċaw out of stock. Fost l-operazzjonijiet li spiċċaw tħassru kien hemm dawk ta' hip replacement, operazzjonijiet li għalihom tiġa kien hemm lista ta' stennija twila ħafna.